Hemm bżonn li nozzu l-wirt li ħallew ta' qabilna biex bekk jitħares il-patrimonju li huwa mżejjen bih għall-Balzan. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fit-tmiem żjara f'Ħall-Balzan fejn kellu l-opportunità jiltaqa' ma' diversi residenti u sidien ta' negozji li ddiskutaw miegħu l-iżvilupp ta' din il-lokalità. Huwa kien akkumpanjat mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus, mill-Koordinatur Politiku Jean-Pierre De Bono, deputati kif ukoll diversi kandidati għal elezzjonijiet li se jsiru f'Mejju, kemm dik tal-Parlament Ewropew kif ukoll tal-Kunsilli Lokali. Waħda mill-preokkupazzjonijiet li semmit waqt il-laqat f'Ħall-Balzan kienet iż-żieda fil-popolazzjoni, il-bini bla rażan u djar li qed jaqgħu u minflokhom jinbnew blokok ta' appartamenti. Dan ifisser li minn familja waħda spiċċaw joqogħdu 5 jew 6 min nies. B'riżultati Ħall-Balzan qed jara iktar karozzi u inqas parkeġġ. Dan kollu huwa parti mill-progress, iżda rridu naraw li dan l-iżvilupp isir baqal, sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija qal ukoll il-Kunsill ta' Ħall-Balzan maġġoranza nazzjonalista ħadem bi sħiħ tul is-snin, mod partikolar f'dawn l-aħħar 4 snin, fejn saru diversi proġetti u ttieħdu diversi inizjattivi għal ġid tar-residenti. Il-pjazza li pratikament saret mill-ġdid u allura xi ħaġa li qed titgawda mill-Balzanin kollha. Il-Kunsill Lokali l-binja ġdida ħalli s-servizzi li jistgħu jingħataw minn hemmhekk ikunu akkoljenti f'post li sar anke f'din l-aħħar leġislatura. Għandna mbagħad mill-banda l-oħra l-estensjoni anke ġewwa din il-biċċa ġnien li qegħdin fiha li issa fl-amministrazzjoni li jmiss il-Kunsill biħsiebu jkompli bl-attività tiegħu u jasal bit-tisbieħ ta' din il-parti tal-pjazza wara l-Knisja wkoll. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar il-fatt li l-effiċjenza tal-Kunsill ġiet imtabna mhux ftit bil-ħidma li kienet mistennija ssir mill-Gvern. Bil-Gvern spiċċa biex ħoloq inkonvenjenti kbar fosthom fir-rikostruzzjoni ta' triq il-wied fejn kaxkar saqajh sabiex dan il-proġett jitlesta. Minn dan l-aġir toħroġ id-differenza bejn Gvern li jara lin-nies bħala numri u l-Partit Nazzjonalista li jrid li l-politika tiegħu tkun infassla man-nies u għan-nies. Jiena nemmen bħal dejjem illi kull meta jkun hemm Kunsill li mmexxi minn Partit Nazzjonalista li jkun qrib in-nies u f'din il-lokalità partikolarment qrib in-nies lokalità żgħira imma n-nies jafu xulxin u allura iktar hemm l-impenn fil-lokalità dirett tal-Kunsill Lokali huwa eżempju fejn verament il-prinċipju li għandek tagħti iktar saħħa, iktar poteri, iktar abilità lill kunsilliera tagħna li nafdaw fihom illi verament imexxu jieħdu deċiżjonijiet huma fl-aqwa interess tal-lokalità hija ħasra li dan il-Gvern qed jagħmel propju bil-maqlub u jneħħilhom is-saħħit kollha. Adrian Delija temm jgħid li l-grupp ta' kandidati li l-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta għall-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej huwa grupp formidabbli li l-poplu Balzani jista' jafdah u li żgur dawk eletti se jissoktaw b'ħidma sfiqa fl-aħħar interess tal-Balzanin kollha.